Id-29 ta' Settembru kull sena tfakkar il-patrun tal-ħabs u l-protettur tal-uffiċjal San Mikil. Biswit il-Knisja dedikata lil Kristu Re saret attività simbolika li fakret il-ħidma fejjeda li għamlu l-gwardjani tal-ħabs waqt il-qandi ta' dmirietom. Għal din l-okkażjoni taw semhom diversi taqsimiet fiħdan l-Aġenzija Servizzi Korrettivi fosthom it-taqsima tal-klib, l-amministrazzjoni fiħdan il-ħabs, inkluż xi uffiċjali irtirati u t-taqsima tal-Special Operation Group. Taw semhom ukoll ta' maġġuri spetturi anzjani, persuni distinti fit-tmexxija, fosthom id-direttur Christopher Sigersma u l-kap uffiċjali tal-operazzjonijiet il-Kurunell Etienne Xikluna. Ħadna il-kumment ta' Serġent Maġġur fiħdan l-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi Anna Privitera li kelmitna dwar din il-ġurnata. Qed niċċelebraw jum l-uffiċjal tal-ħabs. Peress li llum hija l-ġurnata ta' San Mikil, il-patrun tagħna, u se jkollna ċerimonja fġieħ il-ħidma tal-uffiċjal.